falqa fuq wara tat-tempji neolitiċi ta' Ħaltarxin tħawlu 900 siġra u arbuxell. L-għażla tal-ispeċi kienet ikkurata biex il-fond tal-eruq ma jagħmilx ħsara lil fdalijiet taħt l-art. Ix-xogħol sar minn Heritage Malta bl-għajnuna tal-Fondazzjoni Alfred Mizzi. Il-kap tal-operat ta' Heritage Malta Kenneth Gambin qal li għalkemm ħafna nies jassoċjaw lil Heritage Malta mal-mużewijiet u binijiet biss tikkonċerna wkoll l-istorja u l-wirt naturali. Spjega li dan huwa t-tieni ġnien dinja waħda fejn kemm tfal u adulti jistgħu jaraw speċi differenti mill-qrib. Tajna kaws ukoll li wħud minnhom daw is-siġar li tħawlu b'mod aċċertat nafu li kienu jikbru f'Malta fi żmien in-Neolitiku, fl-istess żmien meta nbnew it-tempji ta' Ħaltarxin, u għalhekk inkunu nistgħu nispjegaw dak l-aspett ukoll li viżitaturi li jiġu jżuru dawn it-tempji. Ġie spjegat kif fuq wara tal-ġnien inbena ħajt biex iservi ta' konfini fuq wara tiegħu. Iċ-Chairman tal-Fondazzjoni Alfred Mizzi, Julian Sammut, spjega li proġett bħal dan jolqod żewġ għanijiet tal-Fondazzjoni, il-wirt kulturali u l-ambjent. Problema li ssib art verġni hekk għaw Malta li ma jkunx tal-privat. Allora bdejna nfittxu, bdejna Fortirinella fejn hemmhekk żrajna wkoll ħafna. Il-Park tal-Majstral hemmhekk żrajna qed niżraw l-aħħar 300 minn 1000 siġra. Appella għal kumpaniji oħra biex iwarbu ftit mill-profitti tagħhom u jgħinu lis-soċjetà. Il-ġnien jenfasizza r-rwol tal-kumpless preistoriku ta' Ħaltarxin bħala sit ta' wirt dinji tal-UNESCO u jkompli jaqqat il-wirt kulturali ma' dak naturali.